Il-kap nazzjonalista Adrian Delija ħareġ jiddefendi lill-koordinatur politiku Jean-Pierre De Bono. It-tnejn filgħodu u dieħel id-Dar Ċentrali, il-ġurnalisti marru jistaqsuh dwar l-allegazzjoni li Jean-Pierre De Bono babas il-lista tal-membri tal-Eżekuttiv sabiex b'żewġ voti jieħu s-siġġu ta' David Stellini. Iżda Delija ddefenda lil Jean-Pierre De Bono. Sirna nafu li fil-Kumitat Eżekuttiv ivvutaw xi nies li ma kinux fuq il-lista. Xa jiġri issa? Ma naħsibx li kien korretta. Delija qal li ċert li Jean-Pierre De Bono babass il-lista kif allegat mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi u Mark Antony Samut, tant li akkużawh bi frodi. Jiena m'għandi kważi ċertezza assoluta li Jean-Pierre De Bono ma kienx involut fil-proċess elettorali. L-informazzjoni li għandi diki. Il-kap nazzjonalista attakka l-Kumitat Reġjonali ta' Għawdex tal-Partit Nazzjonalista li l-ħadd filgħaxija talbu jiddikjara nulla d-deċiżjoni li Jean-Pierre De Bono jieħu s-siġġu ta' David Stellini minħabba allegat ksur fil-liġi elettorali. Dawn qed jgħidu li l-istatut huwa unconstitutional għax jisospeċi bil-fors kellu jintażel minn Għawdex. Dik hija xi ħaġa li rrid nara. Satejn wara li Delija daħal fid-Dar Ċentrali, Jean-Pierre De Bono ħabbar li ma kienx se jaċċetta s-siġġu ta' David Stellini għax qal li ma jridx li l-grupp ta' nies li ma ċettawx ir-riżultat tal-elezzjoni ta' Delija bħala kap tal-partit ikomplu b'kampanja qalila kontrih għal fatt li kienu li ċeda s-siġġu tiegħu biex Delija jista' jidħol fil-Parlament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.